Jirriżulta li kien nuqqas tal-qorti kriminali stess li nhar l-erba' baqa' ma tfaċċax il-Libjan Mohammed Ali Ahmed El-Mushrati, magħruf aħjar bħala Lillu King. Dan wara li ma saret l-ebda komunika mal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi skont il-proċeduri fil-kodiċi kriminali biex l-akkużat dakinhar jittieħed il-qorti mill-ħabs fejn qed jinżamm. F'komunikat uffiċjali mill-kap eżekuttiv Christopher Sigersma lill-Maġistrat Mary Take li quddiemet jinstema' l-każ in kwistjoni ingħad li minn verifiki interni ma kien hemm l-ebda tip ta' komunikazzjoni lanqas telefonika li tinforma lill-Aġenzija responsabbli mill-ħabs li kienet se ssir is-seduta u allura l-Mushrati kellu jkun preżenti. Sigersma kienet iwieġeb għal twissija mill-Maġistrat wara li l-Mushrati baqa' ma tfaċċax fil-qorti dakinhar u ingħatat l-impressjoni li kien xi nuqqas serju tal-ħabs. L-Aġenzija tenniet li l-unika notifika uffiċjali mill-qorti fl-aħħar jiem relatata ma' Lillu King kienet dik ta' jumejn qabel fit-3 ta' Awwissu b'rabta ma' każ ieħor.